Xon grima ta' 26 sena mill isla mistenni tressa il-qorti miex li bakkużi relatati ma' violenza domestika. Grima fjum il-miliet tal-legatament għala daqqeta sikkina fi' l leminija u fqaddu minn għandi s-sihba tijaw għalixa spiteri li li 23 sena. Nifmu l każ fil konfronta spiteri għet jitqis bħala defiza personali, wara li għallegatament kien grima li prova jagredixi li tfajla tijaw. il każ seħ wara li grima mar fl-appartament taħħum fitri sanċmun fil-vgura. Ftit wara li bdiet s-sajr li klata l-miliet, għet ikun li għam argument bejn il-kopja. Kien għawn li allegatament grima u mar minn wara spiteri s mon li riti kellima izda jima Jider li spiteri ħatfet s-sikkina Grima u xejre ċida jit, għalegatament biex t defendi li lan nifissa Il-kasseħ għal-ħabt tal-ħamsa ta' wara sinar. War li ħareċ mid-dar li dem, il-pulizija sabu l-grima ferut fit triqma ħatma gandi fil-fgura stess. Jider li l-pulizija mis setiħu passi kontra t-fajla naħa l-oħra grima madwar dwar sitċurilu ħareċ mil-ħabs wara l-iskonta sentenza dwar kas marbut ma droga.